Bħalissa fuq il-mezzi soċjali kollha ma tarax ħlief numri. Numri li jagħtu rendikont tal-ħerba li qed tħalli warajh il-virus COVID-19 jew aħjar il-coronavirus. Numri ta' nies li ġew infettati, numru ta' nies li fiequ u wkoll numru ta' imwiet ta' nies kawża ta' dan il-virus irridi. Xtaqt li għal-mument naħsbu ftit f'dawn in-nies, speċjalment l-aħħar grupp. Il-grupp ta' dawn ħutna li tilfu il-battalja ma' dan il-virus u ma' għadhomx magħna. Tajjeb niftakru li wara kull numru hemm wiċċ, wara kull wiċċ persuna, wara kull persuna hemm ħajja u storja ta' bniedem, storja unika. Ma dawn in-nies li tilfu ħajjithom minħabba din l-imxija hemm nies jew aħjar eroj li taw ħajjithom biex ikunu qrib il-morda. Bħal ħafna ħaddiema fil-professjoni medika, tobba, nurses, lab technicians, radiographers, health workers, driver tal-ambulanzi, etc. Hemm nies li qegħdin fis-servizz ta' l-infurzar tal-ordni bħal pulizija u l-armata. Kif ukoll volontarji bħal assisin, patrijiet u sorjiet li minn rajhom komplew ikunu ta' servizz għall-oħrajn u iddeċidew li anka b'riskju għal ħajjithom jibqgħu qrib il-morda u il-moribondi. Ejjew għal ftit ħin fis-skiet tal-kamra ta' ġewwa ta' qalbna nieqfu u niftakru f'daw ħutna li m'għadhomx magħna imma li nemmnu lissa daħlu u żgur qegħdin fid-dawl tas-sebħ tal-mulej.